5 tim wara li folla arrabjata attakkat ġurnalisti ta' Wan quddiem il-qorti, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami għall in-nies għandhom raġuni jkunu rrabjati għal ġurnalisti tal-Wan. Ironikament, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami għal dan wara li tkellem fuq demokrazija. Għalhekk il-poplu rrabjat bejn xi ħadd bħal Super One illi jibqgħu jiddefendu dak mhux ksar difensiv. Fl-aħħar jiem saru dikjarazzjonijiet ċari li x-xogħol tal-ġurnalisti m'għandux ikun imtappan minn avversarji politiċi. Iżda l-mistoqsijiet ta' Wan Fenekadami kompla jgħidlek. Dawk li attakkaw il-ġurnalisti, Dr. Fenekadami, tiddefendihom? Dejjem. Ġifieri dawk li aggredew lill-ġurnalisti tiddefendihom inti? Simon Busuttil ukoll naqas milli jikkundanna l-attakki fuq il-ġurnalisti u saħansitra għajjar lill-ġurnalisti bi provokazzjoni.